Ġiet installata magna ġdida tal-X-ray fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħall-Qormi li bħalissa dejjem proġett estensiv ta' rinnovar bil-għan li jaqdi l-bżonnijiet moderni tal-pazjenti fid-dinja tal-lum. Din il-magna se tagħmilha possibbli biex it-tobba tal-kura primarja ikunu jistgħu jikkonsultaw mal-ispeċjalisti tal-Isptar Ċentrali biex jieħdu deċiżjonijiet meħtieġa fl-aqwa interess tal-pazjenti. Il-magna diġitali li ġiet installata tipprovdi riżultati malajr, kwalità aktar ċara tal-istampa u inqas radjazzjoni fost diversi aspetti diġitali oħra li jagħmlu l-esperjenza tal-pazjent aktar effiċjenti. Fi żjara li għamel fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħall-Qormi fejn għaddejjin ġmielhom ix-xogħlijiet biex isir it-tibdil li hemm bżonn, id-Deputat Prim Ministru tas-Saħħa Chris Fearne spjega li aktar ma jiżdiedu s-servizzi fil-komunità, aktar is-servizz tas-saħħa jsir aċċessibbli għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin. Bħala parti mill-tiġdid tal-ċentru tas-saħħa ta' Ħall-Qormi, din il-ġimgħa installajna magna ġdida tal-X-ray, magna digitali, il ħat permetti li t-tobba mill-ċentru tas-saħħa ta' Ħall-Qormi immedjatament ikunu jistgħu jieħdu parir mit-tobba tagħna mill-ispeċjalisti tagħna ġewwa Mater Dei u eventwalment ġewwa ċ-ċentru ċensu Mora ta' Raħa Ġdid biex bekk il-pazjenti tagħna jieqdu aħjar. Min barra ċ-ċentru tas-saħħa ta' Ħall-Qormi, is-servizzi tal-X-ray bħala parti mill-kura tas-saħħa primarja jinsabu wkoll fiċ-ċentri tas-saħħa tal-Mossa, ta' Raħal Ġdid, tal-Furjana u tal-Gżira. Dan huwa proġett ieħor li ħajkompli jġib is-servizz tas-saħħa eqreb iċ-ċittadini u allura jkun qiegħed jagħti dejjem servizz tas-saħħa aħjar għal Maltin u l-Għawċin kollha.